Mal-50,000 pjanta u dokumenti oriġinali dwar l-istruttura tal-Librerija Nazzjonali jinsabu fl-istess binja bħala parti minn wirja li hija miftuħa għal pubbliku. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi Stephen Bonello qal kif dawn id-dokumenti jmorru lura għal żmien il-Kavallieri. Lejn l-aħħar tal-2018 ġejna avviċinati mill-Biblioteka Nazzjonali biex flimkien isir proġett fejn il-pjanti u dokumenti oħra tal-Biblioteka Nazzjonali jiġu konservati, isir digitization tagħhom u wara jiġu esibiti għal pubbliku. Din il-wirja li qed issir wara dawn il-pjanti li qabel kienu jinsabu fl-arkivi tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ġew restawrati u issa se jiġu preservati b'mod diġitali. Fl-inawgurazzjoni, il-Ministru José Herrera qal kif għall-ewwel darba dan il-Gvern qed jaħdem biex ikollu ċentru tal-ogħla livell li fih se jkollu l-Arkivi Nazzjonali kollu. L-arkivi huma importanti daqs qualsiasi oġġett ieħor li jaqa' taħt il-patrimonju għaliex jirrispekkjaw il-memorja komuni tal-pajjiż. Ma jistax ikollok patrimonju mingħajr ma tippreserva il-memorja nazzjonali. U il-memorja nazzjonali insibuha fl-arkivi. Il-Ministru Ian Borg faħar ix-xogħol li qed jagħmel id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi f'dan is-settur imma wkoll fuq proġetti oħra. Public Works li wieħed mill-eqdem dipartimenti tal-Gvern, wieħed li dejjem kien importanti u nħarsu l-qudiem għal proġetti oħra illi ħajkomplu jagħmlu dan id-dipartiment rilevanti, b'mod partikolari l-ikbar proġett ħadrani tal-pajjiż dak li se nkunu qed nagħmlu l-Malta National Park. Il-wirja se tibqa' miftuħa waqt il-ħinijiet tal-ftuħ tal-librerija sas-16 ta' April u dħul huwa b'xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.